Il-persuni huma ċ-ċentru tal-ħidma mill-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili. Qalet dan il-Ministru Helena Dalli li spjegat kif ix-xogħol involut huwa mmirat biex itejjeb il-ħajja tan-nies, xogħol li qed isir permezz ta' dibattitu soċjali kontinwu. Filwaqt li kienu mfassla u mresqa liġijiet importanti fil-qasam ta' drittijiet ċivili, qiegħda ssir ukoll ħidma biex id-drittijiet tal-konsumatur ikunu aktar imħarsa. Rajna kif nersqu aktar viċin tal-konsumatur billi mmorru aħna fiċ-ċentri kummerċjali sabiex ikun aktar faċli għal konsumaturi illi jistaqsu fuq id-drittijiet tagħhom, u mhux biss il-konsumaturi imma anke min qed ibih. Is-sibt filgħodu l-interventi mill-pubbliku ma naqsux. Joseph Vella ġibet l-attenzjoni dwar il-prekarjat. Ħadd ma jrid iħallasna. Jiġifieri jaqbel il-gvern li ħaddem lilna milli ħaddem in-nies tal-gvern. U mhux aċċettabbli di l-ġranet tal-lum qed ngħixu fit-2014. Il-Ministru wieġbet li dan il-Gvern diġà għamel ħafna f'sena u nofs u jinsab impenjat li jkompli jindirizza il-problema. Fil-fatt, hemm miżura tal-budget li ħaddiema tal-kuntrattur iridu minn tal-inqas jitħallsu l-inqas rata tal-ħaddiema tal-Gvern. Charles Buħaġar li jmexxi l-Kunsill Konsultattiv għall-Industrija tal-Bini spjega kif se tinħoloq skill card, ċertifikat li juri li persuna li tqabdet għat-tali xogħol kapaċi tagħmlu. Philip Fenek mill-GRTU appella biex il-Gvern ikompli jagħti kasom bħala union filwaqt li Silvio Parnis tkellem dwar il-potenzjal li joffri n-nofsinhar ta' Malta u l-konsultazzjoni li għaddejja bħalissa dwar l-istess reġjun.